L-identità ta' komunità hija l-eruq ta' ambjent urban li jirnexxi u jimxi l qudiem. Dan kif il-lokalità fejn ngħixu għandha toħloq ambjent li permezz tiegħu residenti jħossuhom parti mill-istess komunità. Kien f'dan l-isfond il-Kunsill Lokali tal-Ikliem f'kollaborazzjoni mal-Fakultà tal-Benesseri Soċjali fi ħdan l-Università ta' Malta għamel studju xjentifiku dwar numru ta' fatturi li matul iż-żmien affettwaw u saħansitra anke bidlu lil din il-lokalità. Lan ta' dan l-istudju kien sabiex dawk li jmexxu l din il-lokalità ikunu jistgħu jifhmu iktar il-problemi u tħassib ta' residenti sabiex finalment li Klien tkun lokalità aħjar. Matul is-snin seħħew numru ta' avvenimenti li waslu għal bidliet li ġabu magħhom numru ta' sfidi biex tkun preservata l-identità tal-lokalità, fosthom l-ammont ta' permessi ta' kostruzzjoni li ħarġu u li waslu biex kważi jispiċċaw id-djar b'identità Maltija. Bosta residenti saħqu li fil-lokalità m'hemmx biżżejjed postijiet sabiex il-familji għattaw ftit tal-ħin liberu flimkien bl-uniku playground li hemm fil-pjazza mhux jilħaq l-aspettattivi mistennija. Waħda mill-iktar affarijiet pożittivi ta' din il-lokalità hija li tinsab fiċ-ċentru ta' Malta, ħaġa iżda li qed twassal ikoll biex ta' kuljum jgħaddu minnha numru kbir ta' vetturi. Fost rakkomandazzjonijiet li ħarġu għal sar dan l-istħarriġ hemm il-bżonn li jsir pjan fit-tul għall-komunità sabiex jitħarsu il-benesseri ta' kulħadd fi proċess li jkun jinvolvi l-residenti kollha. Ikun hemm kunċett ta' prattiċi kulturali ġodda bħal pereżempju iktar ġonna pubbliċi sabiex li Klien isir Green Town. Isir iktar pjanar urban sabiex jiġu żviluppati iktar spazji pubbliċi fejn il-familji jkunu jistgħu iqattaw il-ħin liberu tagħhom. Apparti dan jitqajjem interess kulturali sabiex il-kultura ta' din il-lokalità tibqa' waħda ħajja. Rakkomandazzjoni oħra hija li għandu jkun hemm mezzi differenti ta' trasport madwar il-lokalità fosthom servizz ta' shuttle bus u l-introduzzjoni ta' kultura tal-użu tar-rota sabiex li Klien tkun lokalità aktar nadifa.